jinżlu fuq il-laser f'dawk il-ġirranet sbir. Nies għal-passiġġati jiġu għal-mistrieħ. Rabaz dingat bis riservat għall-isnite u għal-klib tal-kaċċaturs min il-gamin wara l-moħrit naħdem fiskit l-aħħar bidwi fuq il-laser u għal-bebbux jew fjuri satar minn ġol blat jinżlu fuq il-laser jiġu n-nar taħt. Għannarakom taqbdu idejkom ejja. Nodu sejrin ek ejja, come on. Ejja, idejkom fl-arja. Għal-bebbux jew fjuri satar minn ġol blat jinżlu fuq il-laser jiġu n-nar taħt. Kien staġun xogħol kemm battal frott għal-ħidmiti xi prezz dan l-aħħar jiem kont ftit tajjin wara l-moħrit naħdem fiskit l-aħħar bidwi fuq il-laser.